Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Jeħudi narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla li tolbu maħfra ta' ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. L-lum il-Knisja edha tiċċelebra il-festa ta' San Carlo Borromeo. Fil-waqt li qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Zammit, Karwana u Zerafa. Nitolbu. U Alla dawl tal-fidili u raj tal-erwieħ, int qiegħed lil San Carlo Borromeo fil-Knisja tiegħek biex jira u jitma' lin-naċ tiegħek bil-kelma u jgħallimhom bl-eżempju. Bit-talb tiegħu għatina li nħarsu l-fidi li jgħallem bil-kelma u nimxu fit-triq li jurina bl-eżempju. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari mill-littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani, Eżis, nistaqsijien, forsi Alla ċaħat il-poplu tiegħu? Żgur li le, għax jien ukoll Iżraeli minn nisel ta' Abram, mit-tribu ta' Benjamin. Alla ma ċaħdux lil poplu tiegħu li ju kien għażlu sa minn qabel. Mela ngħid jien, jekk hawn tfixklu biex waqgħu għal kollox, żgur li le, imma bis-saħħa tal-ħtija tagħhom waslet is-salvazzjoni għand il-pagani biex il-lut tiġihom lejra għalihom. Jekk mela l-ħtija tal-lut sfat ta' ħafna ġid tad-dinja u l-waqa' tagħhom ta' ħafna ġid għal pagani, kemm se tkun aktar is-salvazzjoni tagħhom ilkoll. Ma rridx li ma tkunux tafu ħuti dan il-misteru, li ma tmorrux taħsbu li intom xi jorrif. L-ebusija tal-qalb li waqgħet fuq parti minn Iżrael tibqa' sakemm tidħol il-milja tal-pagani u hekk Iżrael kollu ikun salf. Kif inhu miktub, għad joħroġ minn Sion il-feddej, ineħħi l-ħażen minn Ġakob, u dan ikun il-patt tiegħi magħhom meta inneħħilhom dnubietom. Skont l-Evanġelju huma edewwa minħabba fikom, skont l-għażla huma maħbuba minħabba missiriethom. Alla ma jreġġax lura id-doni u s-sejħa tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, sam responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Ħin il-bniedem li jintwidbu mulej li talmu il-liġi tiegħek biex isserħu fihim il-għawġ flimkien. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu, għax il-ħakk jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu dawk kollha ta' qalb safja. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Li kieku l-mulej ma tagħnix l-għajnuna, għal ftit ma tħallx fi skitt tal-mewt. Biżżejjed ngħid kienet jiżlok riġli biex tjubitek mulej tweżinni. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Jekk iġobkom inkom bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi jgħid il-mulej u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u wumli. Alleluja. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba kien is-Sibt, Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu u huma għadu għajnejhom fih. Billi raba għajnejh kif il-mistednin bdew jażlu l-postijiet ta' quddiem fil-mejda għalilhom din il-parabola. Meta wieħed jistiednek għal xi festa tat-tieġ, tmurx toqgħod fil-post ta' quddiem la ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stieden lilek u lilu jiġi fuqek u jgħidlek għati il-post lil dan u int imbagħad brexa ta' mistija fuqek ikollok tieħu il-post tal-aħħar. Għal kontrarju, meta tkun mistieden mur inxteħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek ħabib, itla f'post aktar il-fuq u dan ikun ta' ġieħa għalik quddiem dak kollha li jkunu fil-mejda miegħek. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju tal-lum eżies nistgħu niġbruh f'sentenza waħda li kien iħobb jirrepeti ħafna drabi San George Preka. Kien itenni u jgħid l-intenzjoni kollox. L-intenzjoni kollox. Hawnhekk il-Vanġilju tal-lum qed jistedinna biex nkunu umli. Ma fuq kollox qed jistedinna biex narbru ftit jien x'intenzjoni għandi f'dak kollu li nagħmel ta' kuljum. Ħanjagħtu eżempju prattiku dolodu. Il-kol kemm aħna ġejna l-Knisja. Għalfejn ġejna, x'inhi l-intenzjoni tiegħi? Ġejt biex ma nonqos lill-Alla? Ġejt biex forsi nimla ftit ħin tal-ġurnata? Ġejt għax jien verament għaċċan għal Alla, ġejt infittxu. Ġejt għax jien nemmen li huwa Alla li stedinni għal din l-ikla tiegħu. Nagħtikom eżempju ieħor. Hawn ħafna minnkom nisa tad-dar. Anke x'in qed issajjar jew qed tiknes, għalfejn qed tagħmlu. Qed tagħmlu biex jgħidu n-nies ara kemm hi nadifa, ara kemm taf issajjar, jew qed tagħmlu bħala servizz mimli mħabba lill-familja tiegħek, lil min jgħix miegħek. Il-Mulej Ġesu eżies qiegħed jistedinna biex dak li nagħmluh mill-qalb u mhux għall-għajnejn tan-nies. Għaliex Alla fl-aħħar mill-aħħar m'għandux l-għajnejn tal-bnedmin, ma jiġġudikax, ma jarax kif niġġudikaw u naraw aħna l-affarijiet. Imma Alla jaqra il-qalb. Ejjew għalhekk illum hekk. F'din il-festa wkoll ta' San Carlo Borromeo li għamel ġid kbir fil-Knisja. Kienu li wettaq l-ewwel riformi fil-Knisja, partikolarment ir-riforma tas-seminarji, fejn kien ried li jiżżgħażagħ dawk li jkunu imsejħin mhux sempliċement qabel ma bdew is-seminarji, sempliċi żagħżugħ kien isib saċerdot u dan is-saċerdot kien joqgħod jgħallmu. Imma ried li s-saċerdoti jkunu verament żgħażagħ li rċevew ċertu formazzjoni.
Żgħażagħ li jkunu rriflettew sewwa u għamlu l-għażla tagħhom tkun għażla fundamentali. L-intenzjoni tagħhom tkun intenzjoni tajba, retta, imdawla mill-kelma tAlla. Jew nitolbu aħna wkoll hekk għas-seminarji tagħna. Għall-għalliema dawk il-persuni li jaħdmu fis-seminarju tagħna. Biex il-Knisja dejjem tkun imżejna b'għad sabiħ ta' saċerdoti mhux għal għajnejn in-nies, imma skont il-qalb u r-rieda ta' Alla. Jew jinresqu t-talbit tagħna lil Alla l-Missier. Jitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek. Għamel li hija tkompli mmexxija mill-Ispirtu Santu tiġġedded u titqawwa dejjem biex twassal il-preżenza tiegħek fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuk mulej għas-setanin tal-art biex janalizzaw, jirriflettu fuq l-għażliet tagħhom u jarfu li huma msejħa biex iġibu l-paċi u s-sliem fost il-bnedmin kollha. Ħajjieqfu il-gwerer biex hekk il-bniedem jgħix fil-paċi. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ tagħna. Għamel li jarfu imdawlin mill-Ispirtu tiegħek, jarfu jisimgħu il-kelma tiegħek u jibnu ħajjithom u jwieġbu għas-sejħat li inti tagħmlilhom. Nitolbuk mulej għas-seminarju tagħna, propju bħallum kien ġie mwaqqaf fl-4 ta' Novembru. Għati l-qawwa u d-den tal-Ispirtu Santu lis-superjuri u lis-seminaristi u lill-għalliema kollha biex jiffurmaw is-saċerdoti għal qadi tal-poplu tiegħek. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex nitlibsu bl-umiltà u kull ħaġa li nagħmlu tkun frott l-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li jkunu bennina minn fejn jitwildu qatt ta' vokazzjonijiet għall-Knisja tiegħek. Nitolbuk mulej għall-emigranti tagħna. Għamel li huma dejjem jibqgħu ankrati fuq il-kelma tiegħek, ħajjikbru fil-fidi. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa mulej dawn it-talbiet tiegħek għaliex aħna nemmnu li inti l-mulej li ma titlaqx il-poplu tiegħek. Ixħed fuqna il-barka tiegħek biex dejjem nimxu lejk bimħabba. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħudi biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Carlo, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek Qaddis. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa l-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara li klaħa l-kalċi reġerad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċu ta' demmi tal-patt ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċu tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontanna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San Carlo Borromeo u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum,
اغفر لنا ذنوبيتنا قال ما نغفر المنوهات يالينا تجري بس اهلسنا من الدني اهلسنا يطلبوك مولاي من كل دني اتينا في الطيبة والهنينات اياك الباعة في زميننا باش نكونوا هيلسة دايم من ذنوب ومهارسة من كل انكويت احنا ونستنى ونتمع ولينا والمجيا تالسالفاتور تاعنا جيسو كريستو مولاي جيسو كريستو ليات للابوستل تياك نهللكم سليم نعطيكم سليم تياي لا تهاريش لين ذنوبيتنا ازدهارس لين الفيدة تالكنيسيا تياك اتيا سليم ولا دلين تريد فيها انت تعيش والسالتان al dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħi drobiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Irċivejna mulej is-sagrament tas-sema fil-festa ta' San Carlo Borromeo. Għamel li naraw fil-ħnina ta' dejjem il-ħwejjeġ qaddisa li f'din id-dinja niċċelebraw taħt il-velu tal-misteru. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kijew nofru dawn it-tleta famarijiet dal-għodu għal bżonnijiet tas-seminaristi tagħna u s-superjuri tagħhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.